Fl-aħħar sigħat, il-Pulizija mill-Iskwadra tar-Reati Maġġuri u tad-Distrett tal-Imsida arrestaw raġel ta' 39 sena mill-Kuba b'rabta argument li seħħ is-Sibt fil-għaxija bejn grupp ta' persuni fl-Imsida. Kien ONE li żvela dettalji esklusivi meta l-ħabta tat-28 intalbet l-assistenza fi blokka ta' appartamenti fit-Triq Dijonisju Famuċelli. Fuq il-post iddominat preżenza qawwija ta' pulizija, ambulanzi u timijiet mediċi li kienu lesti biex jassistu f'każ li kien hemm xi nies feruti. Minkejja dan fuq il-post ma nstab ħadd u sa tard bil-lejl il-pulizija kienet qed tiċċekkja jekk daħlux xi nies feruti f'xi kliniċi jew sptarijiet. Fi stqarrija l-ħadd il-Pulizija konfermat id-dettalji esklusivi li żvela ONE fuq is-sit one.com.mt. Fosthom li fuq il-post instab taqtir ta' demm kemm fil-komun tal-blokka kif ukoll ma' bib fil-ħames sular. Minħabba fek hemm suspett li seta' kien hemm xi ħadd mistuħbi u sejħu l-membri tal-Special Intervention Unit biex jassistu lill-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit li kienu diġà fuq il-post. Il-Pulizija fetħu fiċċew f'kull kamra tal-appartament imma ma nstab ħadd. Madankollu nstabu xi jarmi bil-punta li setgħu intużaw fl-argument u sustanza suspettata droga. Fuq il-bankina quddiem il-blokka ta' appartament instabet balla li ġiet elevata. Fil-fatt, l-investigazzjonijiet tal-Pulizija rriżultaw li allegatament ġie sparat tir fl-ajru waqt l-argument. Aktar tard il-ħadd wara nofsinhar wara iżjed fiċċijiet u investigazzjonijiet, il-Pulizija sabet lill allegat vittma f'Birkirkara biġrieħi ta' natura ħafifa f'rasu. Huwa ġie identifikat bħala Libjan ta' 31 sena. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet. Il-Maġistrat tal-Assa ġiet infurmata bil-każ u qed tmexxi inkjesta.